Il-President ta' Malta, George Vella, flimkien ma' sinjura tiegħu għamlu żjara f'Richmond Foundation, NGO li ilha snin tgħin lil dawk milquta minn problemi ta' saħħa mentali. Tkellimna ma' Stefania Dimexant, il-kap eżekuttiv ta' Richmond. Il-Richmond Foundation twaqfet biex tipprovdi servizz fil-komunità għal nies li għandhom problemi ta' saħħa mentali. L-iskop tagħna huwa li anki nies li jkunu f'Mount Carmel joħorġu u jingħataw l-appoġġ li għandhom bżonn biex jgħixu fil-komunità u aħna nkomplu nsegwuhom biex naraw illi l-kwalità ta' ħajja li jkunu qed jgħixu tkun waħda tajba. Il-President ta' Malta faħħar ix-xogħol professjonali tal-ħaddiema kollha ta' din l-NGO filwaqt li f'kummenti li tal-il-medja preżenti George Vella ħabbar li se jkun qed joħloq inizjattiva ġdida għal dan is-settur. Kelli kuntatt mal-Kummissarju tas Saħħa Mentali, Dr. John Kakija, għaliex anke fil-diskors tiegħi għamilt aċċenn li nixtieq li ninvolvi ruħi kemm jista' jkun fuq dil-promozzjoni tal-awareness ta' il-problemi tas saħħa mentali. L-ewwel tal-fatt li din hija mhix ħaġa tal-mistħija ma din xi ħaġa se tiġri l kulħadd fis-sezzjonijiet kollha tas-soċjetà u anke fl-etajiet kollha. U allura wieħed irid ikun lest li jgħid isma' ħalli infittex l-għajnuna, number one. It-tieni biex anki nkun nispjegaw x'inhu huma l-faċilitajiet li hawn available u dal-ħafna organizzazzjonijiet li jeżistu bħalma din hawnhekk. Richmond Foundation ikunu isu bħala pjattaforma l-koll flimkien illi jaħdmu ħalli jipprovdu l-aħjar servizzi għal dawk il-pazjenti, dawk l-individwi li jkollhom bżonn għajnuna fis-saħħa mentali. Richmond Foundation tappoġġja nies li għandhom problemi ta' saħħa mentali lil dawk ta' madwarhom. Minn barra li joffru kura terapeutika jgħinuhom biex jgħixu jaħdmu b'mod indipendenti. Richmond bdiet topera fl-1993 u servizzi ta' appoġġ ta' Richmond imfassla apposta ivarjaw minn gruppi ta' appoġġ u soluzzjonijiet ta' għajxien assistit għal programmi edukattivi u servizzi ta' pariri. Fost dawn, Supportive Housing Scheme, 28 appartament b'61 abitant li bdiet topera fl-1999 li toffri sussidji fil-kiri. Madankollu fl-aħħar ftit snin Richmond sabu problema kbira minħabba l-prezzijiet tal-proprjetà li splodew filwaqt li stqarru li l-gvern ma provdix appartamenti tal-housing fl-aħħar 5 snin li qed jikkawża biex uħud jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom.